Xentamene. Għatlek xentamene. Għatlek ċedaqta jera ħarab illu. Kol marrit il-karotza, memx il-fejt involvu ruħkom. Ma teċ niftaħlek il-gajtu kollu? Ma tkunx idea għazina. Ħarftaħlek imma, ruħasjak! Swimming pool for bit hackler. Dimin alilek. Pote. Harry. Un Harry min allo. Oh, sama nafsh min allo. Ma nasa pri sama il sani. Yitkala ma men zvera le frofficiu. Idli mor lem il Harry. Oh, sani idli mor lem la. Sani daw la farijiti kun ja fom ta. Che tasbu, bahnan? Mux bahnan. Mu nare kux. Kif? Fidel. Umur, aktar jisek fidila għent? Tittorsu ftit-ħwejjeġ, taċċajni l-om mafuqan l-om xid-dinja. Naħseb l-ħwejjeġ kun taħdim l-ħenu veri. Isma tfaċ xajtom, ta' mux għalija. Jina fija tfaċ xajtom, dawar diskors. Ma ndiġ fejn dawar diskors. Għakket ta' għameli. Minix għet namelek. Tfaċ kollom bżon ftit-bus il-moral kultant. Inna ma nixxulom xaħġa xie jibitlu. Ma nisax nifem, kif inti taħseb? L-responsabilta ta' ħwejjeġ taħna. Għandhom il-ġinduru tagħhom dal-affarijiet. M'għandhom xejn, Vince, l-inna għandhom dat-tfal. Temmu saqgħod nistenna l-ġenituri tagħhom biex narhom imlibsin jien dat-tfal. Le mela allura irtit flus li għandna qogħod berbaqhom fiċ-ċuċati. U min qed iberbaq il-flus fiċ-ċuċati, Vince kif tmarradni kultant. Laqas li nixxulhom xi ħaġa kuljum. Għandna xorti bħal din qed isir miraklu magħna fl-aħħar. U għandek idea kemm għandhom sejrin bieli? Xiex. Dejja li tinsibu l-flus wara l-bib jew x'inhu jiġri fil-każajdi ta'? Le ma nafx. Ma għana sifx li ħajjaqaf qabla ħan suppost kollox. U kif taf? Ed bella xint, għamil xi kuntratt ma' xi ħadd li taħallas il-flus. Taf xi ħaġa li ma nafx xin jaqgħu. Le ma nafx tivvintax. Mela kif il-Madonna tgħid li ħadd ebqa' sib il-flus wara l-bib sakemm ħan suppost kollu. Fihem nidik. F'ħames snin ħallas li 51,000 lira Valerie. Suppost ittin. U fit-tlet ġimgħat tajniha fuq minn 45,000 lira. Għandux għandu x'għaza ma tbaqgħa naħallsu fuq 220,000 lira. Ser possibu wara l-bib dawn. Iva. U trak, trak minn ġew il-Metju. Jien se. Jien kif minn tiegħek ġifieri? Iva, minn buti se. Taħalsek iż-żejjed jaqgħu jien? Hekk ħallasna biż-żejjed hu. U għax tajtu l-Metju, pereżempju, ma jafxu huwa għalih Harry jew il-bniet jien naf? Le, ħafżajthom jien, qed ngħid li hu jridu jilabu bih. Il-gerz ma jasibx li jabu bil-karozzi. Mux ekku, jilabu b'affarijiet oħra. Forsi il-gerz jibdew jaħsbu li tippreferi l-boys, issa? Sani xi ħaġa l-bniet ukoll. Ma tixxi xejn, Bernard. Il-ħwejjeġ għall-gerz xranihom dawk iktar ħobbu jbidlu. Mhux hekk, dak li nixrom il-ħwejjeġ dawk it-trakkijiet. Kemm għandek salarju magħna, Bernard? Kważi 300 qisu fix-xahar. Anqas. Wija kważi. Iġifi hu kellek toqgħod binqas paga mara toqgħod? Mhux joqgħod joqgħod. Ħalli ħaj jispondi ħana sajt. Jiena l-isptar u t-tfal anka b'xejn wad. Ora, mela f'dak il-każ, minn dan ix-xahar, ebda stanna nofsu kont dik qabel, tajjeb hekk? Vincent! Nagħmluha bipprova, mhux xorta għalik! Ma nagħmlu xejn tkunx kattiv! Jo nagħmlu hekk, jew it-tlaq kull ħwejjeġ li xnajtu ħuduhom lura minn fejn ġibtuhom. Dan il-fieq irid jieqaf jekk mhux twafqu inti Valerie ħa wafqu jien u nibdew minnha. Toqgħodx nikwieta, taf xorta ngħaddiħen. Mux, mux. Għatlek le? Għala, għax marriċ. Imma t-tajt li għalfija xie madni xie t-tifla zaħir n-qotal dak kollu t-tajt li jent. Inti jaqaw t-ritni lablek xie daqtaj fuqħal, ek illum? Għara, għara bin qoddimi, għax ma lajna jidlek mi madux t-tifla zaħir. Tajt madni xie baby. Mela xejn mara tad-dar? Imma jien irti munu għatant fjona nar il-ġimma. U jien qed ngħidlek le, u la jiġi missierek prepara ruħek, għax issa qed iddejqni tawal il-sir. Imma għala ma tidnix. Għandek fejn torqod.
Muranna un kentrit, għalla vore ma tanċan di grazzja maħħadi kittifla. Lela, qas. Lela, nqas. U min mindu dan? Mux bicċatijak. Muranna un kentrit narġanajdlek. Imma kif isillek il-ħin għaw nirridek, ma sibtekx barra. Sala jkollok mintax. U mela mux jek. Mur orqot fkej trit, għanzi tkun tista laqbat weġek, ma tiġiġ l-ura jek trit. Iġri. Ejva? Iġifri mux ħatħallini. Le, u taċ oħra. Jess, ma laħtix nejdlek xnamlu, għa? Tija wahda ħal għalajja. Hu, stanna! Peter, dak taħalfar, dak jikrijulna, u? Eja, tija wahda ħal għara. Daka, mux ximit lira, jieħu kam jieħu. Tija wahda ħal għajja! Eċċenta, mela? Sneħelek iċċawk? Ċawkom, ma l-defija ċawk iblaħ. Ma t-raħat ta' petrol kolla. Eta ta' fasil gas, jgħaw. Le. Eta fasil gas, Bobby, ta' oċ teħt le? Le, għara. Erħi li s-faċi s-saf għajt mormaw, itla. Uwija naj ma jikrirnix għal-ġurnata quarter mile. Mtlob na xaħamess mija, jgħaw. Xaħamess mija, dekka minna li għam ux mija jitlob, u t-tiħ xaħġ oħrej, kittik xaħat mal-post, emmek. Sewet najt lek jien, għandek mija u t-tiħarba mija oħra tal-liħa li l-għal xaħat mal-post. Xewija toċ, bok l-ideja? Jgħax namlu. Te, liqa! Namlu l-reklamu, namlu l-posters, namlu open għal kolħat. Kem se għal, lazda minn sajġi rjem? Innaf 20? Ta' minn sajġi ti kurxu lira biex jgħamil ġirja wahda. E, tissan, raw niftemu naqra bejnietna, namlu għu forma talik, jew hekk. Dak li kuna l-inqas irġieġi jekk ikun jafla ħajr boħjer ġejtella. Mhux worth it 20? 15? Idħol ġol karozza, l-importanti tistarti għal idi. Ejja, idħol, idħol, issa naraw. Għattar kif inkun tittibga kollox, għaw? Uwe, għax taħseb għan għajdu l-ullu, Tommy, għun tella qabdija, ne? Bidi għalla għalla għajnejk, sida, jgħu? Uwe, għan tella bil-minni, jgħu? Għarta minn taħdu, jgħu, għieku, ma laħna nistaw miġru? Għaskun nistaw miġru, għanzi, nġri, jgħu, tella għal-nirbaħ bil-minni, u ma naħħoġu xejn ġewa. Kif sa tal-doppja l-insurance? Mill intom jekk taqbdu tollu l-premium jekk meta jaqblilkom? Ara xbin, ejdlu ma jolli xi jessru mikallef għax niġi nolli lilu. Mhux biżjed tellefna 5,000 lira mill-Porsche. Mhux dak li inta ma taskriba għall-alkol. Ma kellix number plates. Żgur li kelli number plates. Ġifieri qed tgħidli, ilna 25 sena insurjat marru. U għax għamilt klejm waħda, ħatollu l-premium. Ma l-intu mux għalek kedin. Ara, ma l-għodux n-pallaw fil-vojt. Għandi ma minn immurjena. Isma, jaf il-sur mikallef kem għandi nxurjat maħgum jen. Jaf. Ma l-għodux sur mikallef. Laħan neħu kollox. Kollox eġlu. Iva, jirri t-kallimni jissa. Missa mux kondu tafx. Sandi xnaħmu. Eħlu ċampil l-uffiċu. Unam l-appuntament ma tankun kondu jen. Ejtom, 25 sen inni xurjat maħħom, sen l-ħabis tajtom 30,000 lira. Jazbu kat tisraqom il-flus. Għadi ċempel issa. Tjamel taħtu s-sur mikallef. Nissa s-sur mikallef. Ma nistax inkelmek. Għaw intax ma tamiex ħagġa. Il-kajem mux xorta mux xurjat, inxur il-proprietajiet. Il-karazzi ħallijom. Unbat murara barra kollox. Daflu l-fkolla tal-liri. Biex toħraġa? Darba? Darbtej li zjed b'sena? Terġa l-ora fil-garax. Li kukun nista b'kollax għamelek, mux bil-karotzi biss. L-insurance fuq il-post, mux ser u għol, u fuq għawl. L-insurjax bil-fors. Bħatta ġibżonnum, ġattara xamlu l-ek. Għanzi, l-lum ġietek wahda tajba. Reġa daħal pagament jħor tal-isptar. ċempil l-ek Tony ux? ċempil Tony. Bok u kolla ta' għabdun għattak nervus, daħal su kull-ġimma. Mux ħajjarek kemma? Ekka l-menu tiġbarom flusek. Ma jien marriċ nix barri flus. Jien l-istar rrejt biex narra dak il-ġabbin Kristi barra triqiet karrab. Gerxu li moħħiet għanku kolla, fil-li mandon flus. Fidaqqa wahda taħalsu regolarment. Fannellu xieħ li jatjat u bieħ. Li jatjar dawlu demmu. Ma għatmen minni. Jem jitkarbu, batterom jirranġawem, jil-estu għaw. Ma daqtin kunnaw. Sedħame. Samur sjam. Enfej. L-isptar, għatma mort. Xej xej nara kifet jajxu il-mos.
Minna klienti, please. Roger. Roger Baldacchino. Li mallem tiegħu benefattur ta' diversi entitajiet karitattivi, u kultant żmien iħobb idur qadditek bħal tagħkom biex ara xi bżonnijiet jista' jkun hemm u l-flus kif qed jintefqu. Il-flus kif qed jintefqu? Iva mela le. U s-sinjur min qali liju? Is-sinjur ixtieq jibqa' anonimu, taf inti. Fimtek. Hekk, tista' sejjaħ lilek. Trid nurikom il-post? Dawra żgħira. Kemm nara l-ambjent fejn taħdmu dak kollox. Hawnhekk ilu għandna ħames snin dal-post qed inħarsuh bil-mod. Tiġ indaħħalkom sa ġewwa. Sunar, għanna kważi kollu, xie setajt li minna unnek jitmesċa l-isptar. Ma najtien it-tfal bħalissa fejkom lu, miss... Valerie, tis-sistiħni Valerie. Għanna t-tfal vera kwiti, kultant għassinuna li l-isptar. Hello. Hello. Bye. Tix mirik il-klassi. Mela le? Hello, Claire. Hello, tfal. Hello, Miss Valerie. I'm Christine. When you're spelt up, you? Iva, naf. Nizlu jaqflu l-kel barra, xkine t-tellifna. I see. U s-subin fej edi? Għadhom mis-sani sal-bitħa. Xkien? Għax qed? Qed? Qed jagħmlu nature study llum. Nuqgħu nitfgħu ma' fuq din-naħa. U bħal tfgħu ma' fuq din-naħa, flimkien nifuq qawwa. Is-siġra huma tikbir, tikber li tfel, u tikber li fuq, ma ngħidlek kif. U tfgħu ma' Ma jgħabbix nħorġu għem barra l-lum. Ma jgħabbix naħseb. Jiddispjaċini jekk forsi ma sibx dak li kont qed tistenna. Laqgħa xejn kienet żjara interessanti ħafna. Li ma stennejtx kien nista' nsib. Mara sabiħa bħalek tmexxi post bħal dan waħedha. Grazzi tal-kumpliment, però hawnhekk ma mmexxeħx waħdi. Propjament l-isptar huwa ta' Dr. Vincent Christie u sit l-isptar. U dan Dr. Christie fejkom bħalissa? Bħalissa Dr. Christie ikun qiegħed fuq xogħol barra, ikun qiegħed jara kif se jiġbor fondi għat-tfal. Ikun nammorru aħna sinjorina, sinjorina u x'hekk. Is-separata proprjament. Għandi tifla ta' 11 sena, imma raġel. Ħasra, ħasra. Mela ma naħsibx li tieħu fastidju, kuku kelli nistiednek tiġi tieħu drink miegħek, imma mhux imkien nitkellmu kif nistgħu niġbru xi flus għal hawnhekk. Jien? Ta' naħseb li sada jilħajja b'deklaċċ u xejn. Ara, għadha fit minn jonofs, nibgħat id-driver tiegħi. Alright, niġi, niġi u nitkellmu. Kollha sew. Għandi pjaċir. Miftehmin mela. Sinar, u issa mhux ħajqbadni ġuħ. Xkilt ħafna laqqas biss missejtu l-plaq. U xija kważi kollox kilt u għadu kollu fuq l-istonku tiegħi. Xi stonku? Meli dan l-istonku? Ara kif ngħid li gajja ħad ikol. Hija mela. Laqas ġan stan. Hello!
inkalla tommuk. Hatta yine bir gondalı oldu. Cara şaha, ca? Le, le, şey ma cara kiko. Ha şey teki şehir bandira. Sipte kaliyat şehira. Eyva, leka, ma mgallak şal fayti yaf. İnkompli mela? Eyva, ma şehirt lek el bandira al-blu, aş kontra s-suq bil-muat. Ey, orayt, nisan zi, tiġi firi? Mux iż-żejt, għaddaf mal-ġem, xalli għaddaħati uħar minn tawaraj. Ej, orraj, tiġi firma kod għedna me xej ħazin. Le, xej, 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 ibqa sejra. Forsi tqabbaċi break down uħar l-ħatti uħar. Ma nasibx tkun instruktor tajja, bint? Ara, kif sbieħ ta' għalif daqqa wahda. Ma komplimenti ħadd ma jgħaddik kieku. Ma instruktor brodu. Brodu. U llum minn tixtar waħda minn dawk il-ġranet. Le. Kull ħaġdiet kull ħadd tajjin. Nagħtak bil-paċenzja jiena. Bla paċenzja. Ma tix nagħlem lilek hu? Nagħlem lili. Eh. Lilek qed nistenna. Inti taf is-suq? Min hemm bżonn xi esperjenza partikolari biex issuq il-go-kart. X'i għandu x'jaqsem, imma jekk kun naqa' nofsra xorta tista' twelġa' bihom. Xi darba ntellqu naraw inx nofsras. Vera? U tinsiex tagħmel xi dejk hemm għax taħraq idejk. Alright. Tlaqna? Xumiju? X'malaħħaġ, malaħħaġ. Ma nagħtilhomx ibdew sejrin? U tibdix bl-iskużi ta'. Għajt li tellaq ma mara u bellaq lek it-trab. U meta trid nagħmlu oħra. Loser. Min oħra nagħmlu, forsi jiġi li mallem biex kellha għal barra. Li mallem minnu? Wieħed raġel. Grazzi tgħid mhux mara, ma jkun hawn. U le ma tantx jersaq l-għawda, ħalli f'idejna. Aħna niżbdati, ta'? Fejta. Da żgur li fdati. Aħna trab il-friet, ta'. No problem karting magħna ħanini. Kristi! Kristi, għandek it-tejnu ħabib!
Aw, tromba, ma nedajjato, kordin? Ma konx kordin, mesħa ta' xieħa. Għandek it-tieni fortunet. X'għand inti, mexi daqqa ta' jibogħu għalhekk? Taħfi elf lira. U dak Claudio, tilaħħal darba. X'għawdiju, Claudio jaqqas bis-sadu għandi jaħseb u għara. Tlafejna fien it-tom ħallik nofsriq fusin qabel ma ġabruk il-pigs. Intin daħx ronta għax ħadd ma kelmek u għall-informazzjoni tiegħek. Il-lajz laħqtom ħafna qabel marħqitom ħabibtek. Ħabibti, mela dak innar kont qed tittellaq mommu kpurċinet. Ejja, ejja maħna! Ejja! Ejja, law, ħalli Sat omma menem jem! Ejja, barra! Tejra, barra, etlek! Barra! Essa liħalli messaġo sidrek fosino! Meta trik, fosin! Għadem, jazze, bellen, dullem! Għadem, nekjel! Għadem! Għal-kaċċa, Rambu. Għat-loħtok t-spara l-plattini dal-għadu. Isma għurek dajemek joħan ibdan intafaw. Isma nis, san organizzaw t-liqa. Ejja. Għaw, ċempja għatkun, ta' vera bis-sens. Ux terba, men. U jen nafxie bessa nara, ux nirbħu. Xidaq teġu ħatna naħseb ġen, ja? U kif mux ħatħalini murant fjona? Għafżajdek, jek sa' tibqa ma' tikol, sa' nibdan ikkastigak. Ma jekk ma jaqbadniex ġuħ. Ma jistax ikolli m'għandek ġuħ, dan kollu iżisti hekk biex minn għalik tagħmel id-dieta. X'dieta hi, mela jien għandi bżonn nagħmel xi dieta. Din hawn li taralu tivvintaw tal-artisti tat-television, sibni ma nisma'ħomx jitkellmu bejnietkom. Inti hi jew qed tiġġenni, mela jien għandi bżonn nagħmel xi dieta. Naf li m'għandek bżonn tagħmel dieta għax dan tisparixxi. Eh, allura. Allura fejn min tixtiekhom? Għax ma jaqbadniex ġuħ. Itlaq fuq. Imma jien irid murant fjouna. Se tiekol? Le. Mela itlaq f'kamartek. Mi svermo, ciao. Ok. Ma da fai, do profs. Ok. Andiamo a tkellimci. Nico, no? Insomma, kif tiġi mi svermo, ta' iddella b'ti ti sal-kalmatana, għabel minuq do place. Change the world. We're going to go.
Hello, Verri. Fejn jellej? Fejn? Rieċ, xkien? Marajx noti, jiex noti juma. Fejn? Nullijju, għedlura, marajti, xe datux? Sek ċepilt li ju? Nullijju, għet nara jessa. Ġifiri ħriċt? Sejrat jieku. Mami? Minu? Li taħallinna flus? Issa, ma nafx hekk xogħol li qed taħallinna l-flus imma xi ħaġa qed tgħidilhom. Ġifieri mhux għax qallekhom. Oj, ma vinx qallihom. Mela dak li jkun ħajqbad jiġi u jgħidlek. Min tiqtajt għalihom? Iva, x'wara l-ofsinhar jiġi issa l-isptar. Illum? Għax taqjara kif qed jintefqu l-flus fuq l-isptar. U qal li kien benefattur u hekk insomma. Ix ridt nagħmel itolbu l-għajdek għajt? Oj, ma vinx xi dwejja. Issu minu, inti porta li kħarriċni barra nħu drink. Ħjar minna kħarri tqat maħriċni, speċa mal blimozin. Mela, mxek. Em Bernard ħarqot moħom u l-lejla, mx overtime, overtime, ma Vince. ħarqot ta' xirrit juqot. Iva, eħe minn jeddu. U ekk, jħob juqot ma tfal. Vince ħajkoll immur. ħajkoll immur għax naħseb basanna. Naf, għasab ximkien paċa li. Ħammur, Vins. Nsabiħa l-lejna. On the third day, duckling number 3 hatched. That leaves just 3, said Mother Duck. On the fourth and fifth day, ducklings number 4 and number 5 hatched. Sorry. Harry, I'd like Valerie, mish jay, ash kadab zont mour... No, for a tigod. All right, Mela, la tafu. Good night, Ben. Good. Good night, boys. Complot. Shit, Leka. Ta' sabi, jisru xie post barra minn Malta, u? Kif? Għat maġejt? Għandu xorti nafej edi. Marajtin, mara bħalek, tabiba, kwalifikata. Nurse. Uiva, nurse. Kapaċi tajxu u kol, tafx. Ma nafx tabib, li ma sarx sinjur Zajr, wara ftit ta' żmien. Ma nafx. Tobba mhux bħal nurse, iżumba tkun bħali. Kif? Ix-xogħol tiegħi, il-pazjenti. Fil-każ tiegħi it-tfal, jiġu qabel kollox. Mbagħad peress li għandi t-tifla. Kemm għandha żmien? 11. U tgħix ma' missiera u xek? L-lele miħaj tgħix. Miħak? L-isptar. Ah. Għandi t-tifla għandha cancer, Erik. Ma kont se ngħidlek, ma xtaqtx li ntellef. Oh, le, no problem. Wara kollox għandhom ma laqgħu nerves li għaw fid-dinja, mhux hekk? Absakwas. Imma s-saħħalek minn dan. Ejja nixorbu bis-saħħa ta' dar Jacob. Cheers. Bis-saħħa ta' dar Jacob. U kif nistgħu nagħmlu lira li, mhux hekk? Kombinazzjoni għandna xi ħbieb tagħna jixtiequ jorganizzaw tal-liqa. Tal-liqa? Għax dilettanti tal-karozzi. Sewwa sewwa. U jridu jagħmluha biex bil-flus li jiġbru jmorru għal dar Jacob. X'idea, idea tajba. Il-problema hi li għadhom ma jafux kif se jagħmlu biex jattiraw daqshekk nies għaliha. Ħaġa ħafifa. Jagħmlu premju kbir, bomba. Ma nasibx li jistgħu jagħmlu hekk u x'inkellma jibqalhom xejn. U le, mhux problema. Issibu ruħ tajba. Ngħidu aħna jien. Intikom 5,000 lira. Tafruħ bħala premju.
Mat tamluni idu aħna application free ta' 50 lira. U ngħidlek li bħal nemel jibdu ġejjin. X'taħseb? Can't stand.